Sfortunatament ma ħobbux lill-artna. Kikun ħobbu lill-artna, qed nirrovinaw il-ftit ħdura li fadal. Kikun ħobbu lill-artna, irridu ntellgħu daw it-torrijiet kullum kien. Meta mhux biss se jaħdu lna d-dawl, daw qed jikkupjaw dak li kien isir fiż-żmien koloniali. X'kien isir fiż-żmien koloniali? Jiġu taslima, kienet għadha kollha irċiezet u elieqi u bajjiet żbieħ, jgħidu għas-suldati tagħna hawn famuż. Nagħmlu bariksaw, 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 bariksaw. Marru l-belt, riedu jieħdu San Juan fl-1816. Għax marnex il-omx, għalix Napoleon Bonaparte l-ħaq għamillom karta l-Knisja għalihom, biex jużaw il-Knisja Kattolika Maltija, għallu mel-orrajt, issa nibnu katedral, namlu katedral ta' San Paul.